Fl-aħħar 24 siegħa nstambu 9 każi ġodda ta' coronavirus. Fl-istess żmien 29 persuna kienu ddikjarati infejqa mill-virus. Il-każi attivi issa huma 260 hekk kif fortunatament għal jum ieħor ma kienx hemm fatalitajiet u n-numru ta' vittmi f'pajjiżna baqa' 416. Sa dan it-tant kompla it-tilqim u sa nhar l-erba' 359,429 persuna ingħataw it-tilqima, 112,731 ikunu imlaqma bid-tieni doża. Bil-Marzu tal-2020 f'pajjiżna kellna 30,420 każ li minnhom fiequ 29,744. U l-Prim Ministru Robert Abela beda żmien ta' kwarantina wara li martu Lidja Abela riżultat pożittiva għal COVID wara li fl-istess jum kienet ħadet it-tilqima. F'post fuq Facebook, Robert Abela qal li martu ħarġet pożittiva wara test li għamlet minħabba impenji li kellhom fil-jiem li ġejjin. Huwa qal li tinsab tajba u m'għandha l-ebda sintomi. Minnaħa l-oħra, testijiet fuq Robert Abela u bintu irriżultaw negattivi.